Nibdew minn kmieni filgħodu. Minn kmieni filgħodu, issa mbagħad ma filgħodu nistgħu naqdu affarijiet oħrajn. Nafu minn ħafna studji li saru marbek illi min jagħmel l-eżerċizzju l-ewwel ħaġa filgħodu, ara moħħna kemm għadu antik ta'. Għalih dak huwa li tqal xogħol. Ix-xogħol manwali. Mela jekk jiena ħanħoss li għamilt li tqal xogħol l-ewwel ħaġa filgħodu, taf xejn jsejbu? Illi anything else li nagħmel later on fil-ġurnata ħajnħass ħfef. So, Ara kemm tajba di. Għax isek li tqal xogħol għamiltu first thing in the morning mela mbagħad. Kumparat miegħu kollox ħajnħass ħfef. Ara l-moħħ kif jaħdem. Mela di jużawha ħafna anka presidenti, chairman, eċetera. Illi jgħidulek jiena l-ewwel ħaġa li nagħmel l-exercise filgħodu. Isibu li pereżempju biex imbagħad jieħdu ċertu deċiżjonijiet, apparti li moħħhom iktar frisk għax iċċaqlaq il-ġisem kollu, iktar iffokati għax anke neħħew ċertu stress, ħadu aktar nifsijiet waqt l-eżerċizzju, kollox ħajinħass aħjar u eħfef. Tgħidli allura bil-fors l-exercise filgħodu ngħidlek le. Imma jekk għandek dak il-lussu, jekk għandek dik l-għażla u l-opportunità li tagħmlu filgħodu, iva għejn ruħek billi tagħmel eżerċizzju filgħodu. U jagħmel sens ħafna dak li qed tgħid inti għax kollox marbut ma' dak li naħsbu aħna mad-direzzjoni li nagħtu aħna lil nfusna.